Waqt l-indirizza l-Kumitat Reġjonali għal Għawdex, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li jeżisti operatur li esprima interess partikolari f'servizz ta' helikopter bejn Malta u Għawdex. Spjega li mhux lan li jkun hemm servizz charter disnandu jkun servizz li jaħdem bi skeda ta' ħinijiet. F'Kastilja fil-preżenza tal-Ministru Anton Refalo, il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed iħares lejn Għawdex bħala post potenzjal qawwi. Żied li f'kull pjana l-Gżira Uċija qed jingħataw importanza kemm l-avvanzi ekonomiċi kif ukoll dawk ambjentali. L-aċċessibilità fisser il-Prim Ministru hija ċavetta l kull żvilupp f'Għawdex u għalhekk il-Gvern qed iwettaq studji sabiex itejjeb l-aċċess kemm fil-futur qrib u anke snin li ġejjin. U għaraf li l-Kumitat Reġjonali huwa favur airstrip f'Għawdex u assigura li l-Gvern se jkun qed jiddiskuti din il-possibilità. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-vijabiltà tal-pont bejn iż-żewġ gżejjer, suġġett li bħalissa tiġi studjat bir-reqqa. Hawnhekk il-Prim Ministru stqar li Gvern Nazzjonalista kien ta' l-impressjoni li kien laħaq ftehim għal fondi Ewropej. Iżda l-Gvern illum sabbis li l-Unjoni Ewropea kienet ċaħdet it-talba ta' Malta l-fondi li jmorru għall-istudji dwar il-pont. Ħabbar li l-Gvern se jkun qed jissottometti t-tieni talba quddiem l-Unjoni Ewropea fil-ġimgħat li ġejjin. L-interess li wrew l-investituri fl-espressjoni ta' interess għal bini ta' cruise liner terminal f'Għawdex kienet aktar milli mistenni, tenna l-Prim Ministru. Kompla li l-priorità tal-Gvern se tiqpa li f'Għawdex ikun hemm xogħol għall-għawċin u assigura li din il-priorità se tkun indirizzata fil-budget illi ġej.